Fl-aħħar ġimgħat, mod speċjali fis-sajf, smajna diversi nies li jgħidu li Xarabank għandu jieqaf għax mhux ta' livell, qed jgħidu li spiċċa li waqaf il-baxx u li għandu jitneħħa minn fuq l-istazzjon nazzjonali għax ma jixraqx li jkun hemmhekk. Aħna qed nisimgħuhom. Aħna qed nisimgħuhom dawn l-ilmenti u qed inwedukom li minn din l-iskeda se nibdew nollu livell ta' Xarabank. U nixtieq li nibdew mill-lejla. Għalhekk il-lejla nixtieq nippreżentalkom l-ewwel intervista ta' livell għoli. Intervista ta' livell għoli ma' John Bandi. Pipi għamil, John. Għabel ma tajt. Mux pipi, naħseb ħajkolli bżonn minn għotti tiħor. Grazzi ħafna John tal-li aċċettajt din l-intervista, ħsib dinja l-aktar intervista li qatt għamilna f'livell għoli f'Xarabank. Grazzi ħafna. Mela, John, x'inhi se jgħidu illi l-kariga tiegħek ta' CEO tajjilek il-Prim Ministru biex ikun tak xi ħaġa, biex ikun qiegħek. Di vera? Mux kulħadd jgħid li jrid, Mark. Kulħadd jgħid l-istejjer tiegħu. Jiena l-kariga tiegħi ma naħsibx li natat li għal xi favur, żgur. Ingħatat li minħabba l-esperjenza li għandi, minħabba l-integrità tiegħi u minħabba naħseb il-kapaċitajiet li għandi. Fil-kanzunetta Pajjiż tal-Mickey Mouse, ir-refrain jgħid hekk. Konna għadna ngħixu f'Pajjiż tal-Mickey Mouse fejn ta' fuq jiġbdu l-ispaga u aħna l-pupazzi nimmarċjaw. Tista' tiggarantili hawnhekk illum illi mhux se tkun pupazz li qed jiġbdulek l-ispaga minn x'imkien jgħidulek x'tagħmel bħala CEO tal-PBS? Il-garanziji laqas meta tixtri washing machine ma taħdem dejjem tajjeb, però niggarantilek li jien laqgħat tkun pupazz. U qatt mhux se nkun pupazz. Jien nagħmel xogħli bil-mod illi titlob il-policy tax-xandir u allura ma nħoss li għandi qatt inkun pupazz. U ma nasibx li ħankun pupazz. U kif qegħdin fiha tista' tiggarantili li qatt ma terġa' tagħmel xarek hekk? Dik nista' tiggaranzija li mhux ħanerġa' nagħmel hekk xari. Dak darba kienek. Ma somma inti ma tantx għandek għalfejn titkellem fuq xarek. Kif qegħdin hawnhekk fil-Oli ma nistax ma nistaqsikx fuq dik it-telefonata tal-Oli li kienet ġrat fil-breakfast show tiegħek. Minn fejn inti Dori? Mill-imtarfa. Mill-imtarfa. Fil-Oli. Dori. Ħajtli. Għatlek int toqgħod fil-Oli. Ħajtli. Hello. Dori. Ħajtli. Inti toqgħod fil-Oli. Fil-oli. Ikta medri nejn naqra. Fil-oli. Ejt il-verità. Dakinhar inti ndunajt li l-mara mhix qiegħda tifhem x'inhu jiġri ma komplejta għax kont taf li qed ħajbqgħu jaraw għan-nies għax kont taf li good television, mhux hekk? Fil-bidu ma ndunajx li ma kienx qed tinduna għal xiex kont qed nereferila, għax ma kelli l-ebda intenzjoni li t-telefonata tasal f'dak l-istadju, però mbagħad meta rrealizzajt li dis-sinjura vera ma kienx qed tifhimni, ovvjament bħala preżentatur televiżiv li rrid nara minn kollox li rrid nagħmel ukoll anke spettaklu minnha u naħseb li nexxa. Ġieli ġejt tiltqajt magħha dik il-mara jew għadik sallum ma tafx min hi? Qatt. Sallum ma nafx min hi. Dik kurżità kbira biex inkun naf min hi. Propjament inti x'għandar, taħseb li se tissapporti mingħajr ma tagħmel programmi tat-television u r-radju issa? Le ta' mhux se nistapporti. Se nagħmel programmi tat-television u radju. Se tagħmel? Ejja. U tista' tgħidilna x'inhuma? Le ma nistax. Ma tista'. Le ma nistax. Tixrob inbejt? Le ħabib li ma nixrobx alkohol. Għandi dan ħabib mela. Dan aħjar jagħmel sens. Tajjeb ta'. Iltqajt ma' xi ħadd li ma jafx min huma Joseph Muscat u Simon Busuttil. Kif tiddeskrivihomlu? Kien iltaqa' ma' xi ħadd li ma jafx min huma Joseph Muscat u Simon Busuttil, ngħidilhom li wieħed huwa Prim Ministru u l-oħor kap tal-Oppożizzjoni. Imma parti l Però diffiċli biex tispjega min huma Joseph Muscat u Simon Busuttil. Persuni titħares lihom mill-att umani, ġifieri naħseb li t-tnejn għandhom ħafna tajjeb u bħala umani. John, da sar fiż-żewġet it-tifla tiegħek u hekk. Kif ħassejtek hekk meta rajtek trid tagħtiha l xi ħadd ieħor? Li għara, ħassejtni mhux tajjeb xejn, però kuntent li t-tifla żewġet, sewwa. Ma li t-tifla ma tajta lil ħadd jiena ta'. Ir-raġel tagħha tajtu permess jiżżewwiġha biex jieħu ħsiebha, ikollu familja magħha, it-tifla tiegħi tibqa' tiegħi. Ġifieri li tiżomma. Għal dejjem. Għal dejjem. Fi żmien Anton Attar it-TVM żied l-udjenzi. F'dan iż-żmien fejn hawn ħafna kompetizzjoni għat-television bejn stazzjonijiet oħra u fuq l-internet.
kemm taħseb li hu faċli jew diffiċli li jżomm dawk l-udjenzi jew iżidhom? L-Istazzjon Nazzjonali għandu storja ta' kredibilità, għandu storja ta' udjenzi illi jemnu dak illi iwassal. Wara kollox id-direzzjoni tal-Istazzjon Nazzjonali hi li dan għandu servizz lejn il-pubbliku, għandu servizz obbligatorju lejn il-pubbliku u dan naħseb li dejjem u minkejja l-kritika li jkun hemm, ovvjament nerġa' ngħidlek kulħadd għandu dritt jagħmel kritika li jrid, l-Istazzjon Nazzjonali kien għadu u nemmen li se jibqa' iżid l-udjenzi. Il-Eurovision fidejk? Ukoll. Ukoll. X'se tagħmel differenti? Xejn. Kollox l-istess? Kollox l-istess. Hemm xi ħaġa li tixtieq tbiddel jew tirranġa Fil-Eurovision? fil-Eurovision? Mhux kwestjoni ta' li tbiddel u tirranġa, l-Eurovision jinbidel ma' żmien. L-Eurovision m'għadux il-Eurovision li kien laqas is-sena l-oħra, laqas wara 10 snin ilu. Ma nħoss li għandi l-Eurovision jinbidel, mhux ibidlu in-nies, jinbidelu ma' żmien. M'hemmx jinbidel fil-Eurovision. Ma ntuħx daqshekk wisq mhux importanza, tax importanza tiegħi li m'għandux ikollu priorità fuq l-affarijiet l-oħra kollha. John Bandi, grazzi ħafna ta' din l-intervista u awguri għax xogħol tiegħek bħala CEO ġdid tal-PBS. Grazzi. Grazzi ħafna lil John Bandi u lil Marvin u t-tim kollu ta' Dinner in the Sky li għenuna biex namlu dik l-intervista.